Matul is-sena l-oħra n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali qabżet il-biljun euro kienet 79 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. In-nefqa soċjali matul l-2020 kienet tlaħħaq kważi l-biljun u 77 miljun euro. Skont l-NSO, in-nefqa fuq benefiċċji kontributorji bħal pensjonijiet kienet tammont tal ftit aktar minn 878 miljun euro. 14 miljun u nofs euro minn din is-somma kienet għal benefiċċji marbuta mal-imxija. Fid-dawl il-Gvern kompla jagħti żieda wara l-oħra lil pensjonanti, l-istatistika uffiċjali wriet li kien hemm żieda ta' 8.3% fuq in-nefqa tal-Gvern fil-benefiċċji kontributorji. Fil-fatt matul l-2020 il-Gvern nefaq kważi 40 miljun euro aktar fil-pensjonijiet u 6 miljun u 600 elf euro aktar fuq il-pensjonijiet tar-romol. In-nefqa fuq il-benefiċċji mhux kontributorji żdiedet ukoll matul is-sena li għaddiet. Fil-fatt imqabbel mal-2019 in-nefqa kienet 6.2% iżjed u laħqet il-198 miljun euro u 600 elf euro. Fid-dawl il-Gvern żied l-għajnuna lil persuni b'diżabilità kien hemm żieda fil-benefiċċju ta' għajnuna lil persuni b'diżabilità. Fil-fatt dan kien l-aktar benefiċċju mhux kontributorju li għalih żdiedet in-nefqa. Hawnhekk il-Gvern nefaq 4 miljun u 400 elf euro aktar. Fiċ-Children's Allowance u fl-In-Work Benefit, dak il-benefiċċju tal-qat li jinqata' gradwalment meta tidħol fid-dinja tax-xogħol, kien hemm żieda fin-nefqa ta' 2 miljun u 300 elf euro u 2 miljun u 100 elf euro rispettivament. Mill-Children's Allowance gawdew aktar minn 45 elf u 600 familja.